Tajba l-kulħadd għalina l-Milanisti ġimgħa ta' niket u dwejjaq u naħseb ħanejt waħda. Illum wara rebħa mormija wara li kellna bżonn 3 punti prezzjużi biex niġu punt taħt ir-rivali Inter. Illum kienet għar minn PSG Juventus. Kalulu reġa' ritorna mal-ewwel 11 u weġġa' wkoll. Pellegrino li lagħab bid-debut tiegħu weġġa' wkoll. Pulisic waqt il-logħba weġġa' wkoll. Mela, biex insemmu kollox. Bħalissa Pulisic, Pellegrino, Kalulu, Loftus-Cheek, Chukwueze, Sportiello u weġġa' wkoll qabel il-logħba kier. 7 injuries. Mela allura xi ħaġa ħażina hemm. Ma jistax inti tmur għall-battalja b'tim battalja diġà bida maqtuwa. Ġifieri ma nistgħux immorru nilagħbu kontra llum kontra tim bħal Napli u narmu rebħa hekk nofs tim imweġġa. L-ewwel ħaf konna mill-ewwel dominanti. L-ewwel ħaf kellna nagħlqu 3-4 b'xejn minn fuq. Kellna nagħlqu 3-4 b'xejn minn fuq iċ-ċans ta' Reinders, iċ-ċans ta' ġiru fil-bidu, is-sejv li laqgħet fuq Theo Hernandez. Kellna mmorru 5 b'xejn fl-ewwel logħba konna qegħdin nilagħbu isna l-Barċelona fi żmien Messi u Iniesta. Isna fi żmien Messi u Iniesta, isna l-Barċelona ta' żmien Guardiola. Fl-ewwel ħaf hekk konni ta' futbol mill-isbaħ. U bdejt ngħid ejja mela llum forsi hemm ċans impattu naqata l-ġimgħa li għaddiet. Però sfortunatament kienet ferħa bla temma. Ma klifniex, imma drop punt. Abżuna l-Juventus punt u ġinek l-punti taħt l-Inter. Tgħid li mhux hemm għandna xi tal-kampjonat, da żgur li hemm għandna. Però stajna llum kieku bżajna liha jew aħjar beża għalija il-Coach Stefano Pioli konna nkunu punt. Issa kien jista' żball l-Inter għandu kontra Atalanta u kontra l-Juventus. Ma rridux niddependu fuq ħadd ieħor. Aħna jmiżna kontra l-Udinese u kontra l-Lecce. Però alla ħares nilagħbu kif labna t-tinħaf tal-lum. Mela, morna tnejn b'xejn minn fuq ġuġ ta' ġiru, iddominajna u tħallna fil-halftime. Jiena stennejt li tkun tnejn b'xejn tkompli tibni fuqha u tihom it-tielet gol biex talaq il-logħba. Mhux fit-tieni ħaf ħriġna, isna ħriġna nilagħbu bħat-tfal iżgħar l-ewwel darba. Il-ground? Isna tfal żgħar? Isna tal-primavera? Bir-rispett kollu mela u fit-tieni ħaf apparti li tilfu 3 punti il-Milan aktar tilifhom il-Coach Stefano Pioli. Ħanibda nispjegalix mela weġġa' Pulisic ma kellux tort. Ma kellux tort, però mhux jiġi jdaħħal Luka Romero. Teglu winger, però mhux winger tifel b'nuqqas ta' esperjenza 18-il sena u lagħbu kontra Napli, konfront dirett, 3 punti li l-ġixtimiet kellhom bżonnhom. Kont indaħħal il-ladli quddiem id-difiża. U skużawni, quddiem id-difiża tal-Milan iva biex ikompli jfixkel l-attakki tan-Napli. Mbagħad kont nispiċċa bla winger, imma almenu kont indaħħal persuna ta' esperjenza u persuna illi propjon tiegħi dejjem jagħti qalbu fil-ground u nerġa' ngħid illi żball ta' Stefano Pioli illi ma bdiex. Illum Krunic ma kienx ħażin. Forsi tirkupra mill-inġeri, però illum għadli naħseb illi kien jidħol ħafna aħjar minn Krunic. U nixtieq instaqsi lil nnifsi għaliex Pioli moħħu biex jaqla l-għadli mit-tim. Ma nafx. Għax naħseb li jiena Pioli qed jaqbad tlab bil-preferenzi. Ħaġa oħra, konna diġà 2-2. Mela, l-ewwel gowl għalija ma nafx kif Politano rnexxu li jgħaddi minn bejn id-difiża kollha meta l-klieta fuq u xut jaqgħu għalep il-manjan. Minn bejn klieta għadda. Theo Hernandez ma laħqux. Il-ballun għadda minn fuq Pellegrino. Ġifieri naħseb gowl li kien hemm Gerruġe fil-kaxxa u Politano naħseb id-difiża nfixlet. Fit-tieni ħaf ma nafx ġara fid-dressing room għax naħseb fid-dressing room mhux qed ikun hemm l-affarijiet tajbin. U nfxilna. U skurjajna u oqlajna gowl 2-1. Issa t-tieni gowl
għamel fawl Luka Romero. Forsi ma nemmix li kien fawl, però id-deċiżjoni tar-referi kienet li fawl u allura kellna mbaxxu rasna għal dak illi id- iddeċida r-referi. It-tieni gowl, l-ewwel ta' waħda it-tort tal-gowler Mike Manjan. Ma ħan nispjegalix. Mela. Istetti d-difiża suppostu kien mannaħa fejġi il-gowl. Kien mannaħa fejġi il-gowl. Fil-fattu anku għalli għammetta li tortiju u l-gowl ta' bizbrix imma stajna ġi faċilment evitat. Pero lajna ġiġ gows un batinu li toqgħod tipporta żwek għax wara kulħadd taref. Pero ħanerġandu l-fuq Stefano Pioli issa. Hija 2-2 3 punti li għandek bżonn qed tlab man Napli, tiġi tagħmel sab fl-aħħar kwarta tal-partita taqlaq il-leja u l-ġiru meta wieħed ġab ġiġ goals u l-ieħor kien qed jagħmel l-assists. Biex iddaħħal Okafor u Ljovic. Okafor forsi proprio mhux daħħal il-Ljovic għaddej minn fażi ħażina. Ma kontx tlieta b'xejn minn fuq, ħamsa b'xejn minn fuq. Kont qed 2-2 rid tidribbel forsi sib 3 punti. U tiġi tagħmel dik il-bidla? Jiena ħankun onest, bdejt niklef il-fiduċa fi Pioli. Issa forsi għandu ħafna injured players, all right, Pulisic u ġalu. Però mbagħad inti kull karika li tkun tista' tkun coach u hekk ovvja li ħajnqalgħu lek il-problemi, ovvja li ħajkollok il-potholes. Però ejja naħseb hemm bżonn il-juża moħħuk ta' kif jagħmel is-subs. Is-sab li daħħal Okafor. Ljovic naħseb ma kienet issir qatt. Anka ġru u lejgħu mill-reazzjoni tagħhom ukoll naħseb illi ma stennewix għax huma plejers tajbin u naħseb kien hemm bżonn f'dak il-mument. U Jovic bir-rispett kollu xejn, Okafor prova, però naħseb daħal tard wis naħseb jekk kellu jinqala ġiru biss kellu jinqala u jidħol flok Okafor. Jekk kien hemm bżonn, ma ħsibx li kien hemm bżonn. Kien hemm mument fejn seta niskurjaw iċ-ċans ta' Kalabria lejn l-aħħar u wkoll fil-bidu tat-tieni taqsima wara lin Napoli skurjaw 2-1 kellna ċans niġu 3-1, però ma ġejniex, però jiena naħseb illi Stefano Pioli ħanejda kontra qalbi naħseb illi żmienu għadda. Żmienu għadda. All right, għandna kampjonat daħħalna fl-Ewropa ġejna t-tieni wasalna sma f'final taċ-Champions League, però meta kien hemm coaches bħal Arrigo Sacchi, Carlo Ancelotti, Fabio Capello illi rebħu Champions Leagues. Iva, kien hemm mument fejn il-Malti jgħid kull bidu fih hitmi, u naħseb minn ta' Stefano Pioli qiegħed fil-viċin. Issa jidher li għandna xi kummenti. Mela, l-ewwel nadmar li ġamper Pioli coach miġnun fit-tiena ħaf wara li weġġa' Pulisic li jidħol qadli jekk titterbaħ logħba u hija draw ma tista' qatt taqla lil ġiru biex iddaħħal Jovic. Iva naqbel 100% fil-fatt qed waqt il-programm kienet substitution vera żball min-naħa ta' Pioli. Antonello Qabela Frosinone bejn Atalanta u Juventus. Frosinone bejn Atalanta u Juventus. Onesta. Ġifieri it-timijiet li ħajlabu kontom Inter huma Frosinone, Atalanta u Juventus. Frosinone mhux suppost falli, però kull tim ittik il-lob tiegħu għax illum l-Inter batew naqmu x-xebħu għalla volja kellhom il-possess tal-logħba kienu ħafna ħjar minn Roma, però batew ħafna mix-xebħu. U Atalanta u Juventus huma ġiex timijiet illi Juventus kif daħlu qed jiċċallenġaw għalli u Atalanta tiċċallenġaw għal-post l-Ewropa. Djom mifsud għal San-Miliet Promise. Ma nafx il-komment, ma nafx komment xirt jgħid biha. U Regrek kiteb Pioli għaw tax daqshekk insomma Milan dak interista jidna taħtom. Ma naqbilx miegħu illi nabbandna l-tim jiena nemmen illi fil-ħajja tista' tibdel il-midħobb, tista' tibdel il-partit politiku, tista' tibdel kollox, però ma naħsibx li wieħed jasal li jibdel it-tim tal-futbol tiegħu. U ma Regrek ma naqbilx illi jiena nibqa' nżomm mal-Milan anke kalla ħares qatt niġu fistat li nispiċċaw serja di. Għax ovvjament dil-arma ta' hekk ma nitx ħadaqqa kiena persuna li idolu tiegħi kien Gattuso, però ma jfissirx li għax waqaf jirtira u waqaf tinżomm mal-Milan nerġa' ngħid kull supporter għandu jżomm mal-arma u mhux mat-tim. Jiena llum mill-iskwadda jekk wieħed ikollu jgħidli li huwa l-plejer favorit tiegħek jiena ngħid
li huwa l-ebda plejer favoriti għax jiena nappoġġja lil flok tal-Milan għax meta tintrabaħ tazza eżempju. Seba darbit Champions kien hemm Gullit, Rijkaard, Van Basten, Kaka, Pirlo, Maldini, dawk il-plejers kollha telqu però l-lulu ribaqgħu fl-isem tat-tim tal-Milan. Ġifieri dik qatt ma tista' tkun jiddispjaċini kumment li ma naqbel miegħu xejn. Djom mifsud ammettu m'għandkom xejn nejjem xejn minn fuq u niġu drom ma nafx li huwa t-tim tiegħek djom mifsud. Skużi, ma nafx minnu supporter tal-Juventus. Eh, Ovvjament rebħunna vera, pero rebħunna skont it-tim kif kien, ġifieri Juventus ukoll il-biraħ batew biex rebħu, naħseb djom mifsud jena nfakru waħda jekk immorru lura fl-2003 ma tantx tinżlu memorja sabiħa u ħani għafen. Morelis Ġampjer Kassar wieġeb il-Djon Mifsud u Djon Mifsud reġa' kommenta jinsan fakar sena l-oħra f'għajnikom ġo San Siro. Jekk niftakar sew s-sena l-oħra Milan Juventus ġo San Siro kienu ġew tnejn xejn rebħu l-Milan skurja l-ewwel gow Tomol u t-tieni gow Brahim Diaz, ġifieri ma nafx għalli ma loba qiegħed jirreferi, jiddispjaċini, però u l-bieraħ ukoll Juventus skurja fl-aħħar sekondi kontra Verona u għax kienu għax kien hemm momenti fej plejer tal-Juventus kellu jaqla karta ħamra, però ma naħsibx li bħalissa l-unika tim li fl-Italja qiegħed forma tajba huwa l-Inter u wkoll hemm 3 punti u 10 punti bejn Juventus u Milan. Jidher li dihom mifsud għandi kemm skoprejt li huwa fan tan-Napli faqgħu ġo San Siro saħrat neb wieħed u niftakar lajnjom ukoll miċ-Champions League u tajnjom erba' ġo l-istadium tagħhom. Ġifieri bażikament illum it-tlet punti ma ħadhom ħadd it-tnejn ġixtim jibqgħu fl-istess ilma, però ovvjament it-tort huwa għat-tim tal-Milan illi rema 3 punti ċari minn ħalqu ġifieri, però ma naħsibx li n-Napli huma tim aħjar mill-Milan, nemmen il ġabunna dro għax fil-fatt il-Milan fit-tieni ħabisom raqdu. Jidher illi m'għandniex iktar kummenti, jidher illi jiena l-ħin tiegħi huwa skada. Jiena nerġa' nkun magħkom nhar il-ħadd filgħaxija l-logħba Milan u Udinese, nispera li jirnexxina nġibu 3 punti. Ma nafx jista' jkun li jkun hemm xi tibdiliet dil-ġimgħa min jifhem fil-futbol u fen tal-Milan jaf xi rid infisser biha. Però naħseb hemm bżonn li din il-ġimgħa mhux immaqdruta jew ngħajru għax jiena nemmen li jekk hemm problema nutli bil-problema, meta jkun hemm problema inti tikollok is-soluzzjoni. U dik li hemm bżonn, is-soluzzjoni li hija għall-injuries li hemm għax ikollok 7 players biex ħadd tispiċċa tilab. Jidher li daħlilna kumment ieħor dik klim kienet meta tajnikom erba' ġifieri Morelis Ġampjer Kassar jagħti wieġeb il-djom mifsud. U jiena ħanalaqgħu nalaqgħu nixtieqilkom ovvjament il-ġimgħa tajba u nispera li mill-weekend li ġej jerġa' jkun hemm bissima fuq fomna il-Milanisti u jalla kif nerġa' ngħid jitranġaw. Grazzi ħafna, nsellmilkom il-lejl it-tajjeb.